glorja lilek mulej. Halleluja, halleluja. Nilqawkom eżazaxu Maltin u għawċin għal darboħra ġewwa d-dar ta' River of Love. Nixin ningrazzja lil mulej għaliex id-doni, il-ministeri, sejħiet ma jonqsux f'din id-dar u l-lejla għanna bint oħra, a daughter of this house, bint oħra ta' din id-dar li ila ftit snin magħna, il-mulej ukoll ħaj kif ħader kondai. Kien hemm żerrija minn dan il-ministeru fil-familja tagħha li spiċċaw fl-aħħar mill-aħħar kollha resqu lejn il-mulej ningrazzjaw il-Alla. Imma nixtieq ngħidilkom li ħanaqralkom skrittura waħda biss għal dawk li forsi jkollhom daqsxejn dubju, morru fl-Atti tal-Apostli malajr kapitlu 2. Atti tal-Apostli kapitlu 2 malajr, ġast biex nurikom skrittura waħda fil-kuntest ta' Knisja. Għaliex mhux kulħadd jaf il-kelma fil-kuntest, hawn min ma jaf il-kelma xejn. U hawn min jaqbad ċertu skritturi ma barra mill-kuntest u minn flok jagħmlu hermeneutics jagħmlu hermeneutics. Hermeneutics. Hermeneuta hija il-kelma, l-istudju tal-kelma tal- Amen. Mela l-ewwel Atti tal-Apostli kapitlu 2 aħna qegħdin ngħixu f'dawn il-versi, by the way. Amen. Infatti nħeġġitkom timmissjawx is-service tal-weekend li ġejjin, ħankomplu nitkellmu fuq daw l-aħħar żewġ weekends ningrazzjalla kienu verament bomba, il-mulej dejjem iżurna, jonorana bil-preżenza tiegħu. Vera kellna services tal-ġen fil-weekend is-sibtu l-ħadd. Imma ħanaqralkom Atti tal-Apostli vers 17 meta l-Ispirtu Santu niżel fuq il-Knisja l-ewwel darba u ma telaqx. Għadwaw. U jiġri fl-aħħar jiem jgħid Alla li jiena nsawwab mill-Ispirtu tiegħi fuq kull bniedem. U jħabbru, jippritkaw, jitkellmu, jiftħu f'homhom u jgħidu xi ħaġa, dik tfisser. Mhux ovvja. Iwliedkom subien biss. Sorry, mhux hekk tgħid. Anka bniet. Jara di qatt ma rajtha. U żgħażagħ tagħkom jaraw deriet. Ġeneralment huma żgħażagħ li jaraw ħafna deriet. Imma insomma ħajja nħallu semmen. U x-xjuħ tagħkom joħolmu ħolmijiet. Għax ovvjament issa teħlom biss tistax ma tista' tagħmel iktar. ċajta. U koll fuq il-qaddeja tiegħi irġiel biss. Sorry, mhux hekk qed tgħid. U nisa insawwab f'dawk il-jiem. F'dawn il-jiem mill-Ispirtu tiegħi. U jħabbru, xi tfisser jħabbru? Jaqraw ix-xorti? Jħabbru tfisser ix-xandar, tippritka, tipproklama, tipprofetizza. Tipprofetizza ma jfissirx tgħid il-futur ta' ġewwa ieħor da? Ovvjament nista' ngħidlek il-futur minn issa mingħajr Kristu sejjer l-infern, dak il-futur. Jekk tasir Kristu sejjer il-ġenna, dak il-futur. Imma għaliex qed ngħidha di? Biex aħna nitgħallmu fil-kuntest, mela da fil-kuntest tal-Knisja tal-ewwel Knisja kif għadha kif twildet. U Alla tagħmilha ċara kif il-Knisja għadha kif bdiet. Li sew Alla jisawwa bl-Ispirtu tiegħu sew fuq irġiel u sew fuq nisa. U jħabbru u jippritkaw u jekk Alla jidlek il-xi ħadd int min int biex tgħid le. Jekk Alla jidlek persuna mara jew raġel, int min taħseb li int biex tgħid le. Eżatt, minti xejn u minti ħadd. Għax il-Knisja la fdejta int. La metta lija int, la xerreddem għalija int, u laqqas dlek ta' int. Oqgħod kwita laqħal eku tal-lil. Nilqgħu fostna s-lejla. Il-bint, għaddejja tal-mulej, bint għalija fi-spirituali, li għaw għal-mara tiegħi, bint għal din id-dar, u għaddejja tal-mulej, l-oħtna, Rodjen, Borġ, xkembri u xkembri Borġ. Xkembri Borġ, halleluja.
Gloria al Mulej. Gloria al Mulej. Halleluja. L-ewwel ħaġa nixtieq nirringrazzja l-Alla li qiegħda hawnhekk illum ta' dan il-jum illi l-Mulej oġbu jerġajtina għal darba oħra u tal-ħidma tiegħu li qed jagħmel mal-poplu tiegħu ta' River of Love. Kuljum qegħdin naraw xi ħaġa ġdida f'din il-familja, familja tikber, familja tintela bid-doni, nsaħħu lil xulxin u nkabru lil xulxin, nirringrazzjaw l-Alla ta' da. U tin ħaġa nixtieq nirringrazzja lil ġenituri tiegħi spiritwali l-om u l-missier ta' din il-Knisja tal-istednuni sabiex naqsam magħkom messaġġ dal-messaġġ ta' kif jien sibt il-Mulej. Nittama li jkun messaġġ ta' kuraġġ imqara l xi ħadd wieħed illi kif jien sibt dal-kuraġġ minn għand ħadd ieħor isibu xi ħadd minn għandu wkoll. Grazzi Mulej, grazzi missier, nitolbokom Mulej. Użani missier għal-glorja tiegħek, missier, tkellem int minn fommi Mulej ma jkunx il-karnal iżda jkun l-ispirtu qaddis tiegħek, missier għax fejn hemm int Mulej hemm il-verità u s-sewwa missier. Nitolbok tina widnejn spiritwali missier, għajnejn spiritwali u qalb miftuħ għalik, qalb li dejjem trid titgħallem missier. F'isem Sidi Ġesu Kristu jintlab dan kollu. Amen. Dan il-messaġġ tajtlu titlu ta' fis-sottomissjoni sibt l-ordni. Fl-ordni sibt il-milja. Nixtieq nibda bi-storja li kif smajta fiha daqsxejn laħam wieħed hekk jikkunsidra jimmedita daqsxejn fuqha vera fiha x'tifhem. Mela darba minnhom kien hemm bajda ta' ikla u biżball b'aċċident waqgħet ġo farm tat-tiġiġ. Gallinar tat-tiġiġ, thank you brother. U kif faqset kif faqset din il-bajda, ovvjament, lajkla għalih, il-familja tiegħu huma dawn it-tiġiġ. Kienet jiekor minn mal-art, jimxi bħat-tiġiġ, jagħmel bħat-tiġiġ, u kull darba li jkun qiegħed jiekol u jkun qiegħed barra bejn dawn l-erba' njamiet fejn kienu jinżommu dawn it-tiġiġ għall-farm, kien ħares il fuq, kien jara safar kbar itiru, kien jgħid, wow xi ġmiel ta' safar. Kemm nixtieq kont bħalhom, kemm nixtieq jien stajt intir bħalhom, u da dejjem iħares il fuq u jixxennaq. Darba minnhom kien hemm Majkla u niżleħ deħ u qaltlu int x'int tagħmel hawn? Int mhux aħjar ħdejna t-tir, Alla nixtieq, Alla ma nistax, Alla x'jien tiġiġa. Qaltlu le qaltlu dak x'qed taħseb int. Għaltu dak għax int ma tafx, int minn int. Għaltu int għax ma tafx, xi ġwiena għandek u kemm int kapaċi tagħmel affarijiet f'dawk il-ġwienaħ. U di qabditu u ħaditu fuq l-iktar għolja li kien hemm għolja. U kif beda jħares l-isfel, beda jibża. Alla le, Alla minix ħanamela. L-iktar ħaġa li hu xtaq li għalih dejjem kienet impossibbli, xorta kienet jibża jagħmel għaliex fiż-żona li hu kien fiha, fil-limiti tal-comfort zone tiegħu, u beda jħossu safe. Issa dilajk għamlitlu l-kuraġġ, tlu isma' minni, intelaq. U fil-mument li hu għamel dak il-pass ta' fidi, flok dan waqa' l-isfel fil-verta kif hu immaġina li kien ħajġri, infetħu l-ġwien ħaħ, qatt ma kien jaf li kellu ġwien ħaħ li kienu kbar 2 metri u nofs u li kien kapaċi itir 40 mil fis-siegħa. Fiex irid ngħid biha din l-istorja l-aħwa. Kemm hawn nies fil-ħajja ta' kuljum iżommu lilhom infushom illimitati għax ma jafux x'għandhom għalihom lest il-Mulej. Joqogħdu fuq dak illi huma biss jaraw għax jaħsbu li dak biss huwa disponibbli għalihom, jillimitaw il-Mulej fuq dak li huma jgħixu kif dan lajkla kienet jillimita lilu nnifsu li hu bħat-tiġiġa. U b'dan din l-istorja għenitni nimmetida daqsxejn fuq il-ħajja tiegħi, fuq il-ħajja personali tiegħi. Kemm il-darba rajt l-istorja tal-imħalfin 6 fejn Gideon isli l-nifsu muraġel xejn, iżda l-ispirtu l-anġlu talla qallu li hu raġel qalbini. Ġenesi 1 ukoll naraw illi Alla qal li ħoloq u hekk ħoloq il-bniedem fuq sura u xbija tiegħu.
Għawek għedin naraw laħwa illi min jaf kemm għandna aħna ċansijiet illi nistgħu nikbru, kemm għandna awtorità fi Kristu, iżda x'm'għandniex l-għarfien jew inkella ma nagħtux ċans għax f'dil knisja mimlija għarfien fil-verità ta' x'inhi l-awtorità fi Kristu, ta' x'għamel magħna Kristu, iżda hawn min għandu nuqqas ta' tagħlim u b'nuqqas tal-fidi iżomm il-limiti l-milju jikber. Ħanaqsam magħkom l-istorja tiegħi kif jiena sibt il-mulej. Bejn 5 snin u 6 snin il-familja tiegħi kienet għadha mhijiex Kristjana, llum il-ġurnata nirringrazzja l-mulej ħanina l-familja tiegħi kollha born again Christian. Iżda dak iż-żmien bejn 5 snin u 6 snin il-familja tiegħi kienet għadha Roman Catholic. U ovvjament il-ġenituri tiegħi batuni id-dottrina biex nagħmel l-ewwel tqarbina u l-griżma. U bħala preparazzjoni tal-ewwel tqarbina tal-mużew kienu ħaduna ġo post bħal-irtir ta' tfal ġewwa Marsa Scala u kellna grupp discussion ta' tfal. U fost dawn il-mistoqsijiet niftakara ċara kien hemm din il-persuna li qiegħda tmexxi din id-diskussjoni u saqsitna u qaltilna kieku kellu jerġa' jiġi Ġesu xittuh. Min karozza, min ħwejjeġ, min toys, min post fejn joqgħod, min dar. U ġaqalbi bdejt inħoss is-salib. Imma kif bdejt nisma' lil dawn sħabi tal-mużew kollha jgħidu dawn l-affarijiet u jisa risposta tiegħi kienet the odd one out, jisni bdejt nibża nitkellem, imma ħassej dak il-kuraġġ li kelli nolli idejja u nitkellem. Jien dejjem nibża nitkellem sa ċertu punt. U kif ħassejt dal-kuraġġ u lejt idejja qalt li sabiħa inti xittih jekk jerġa' jiġi Ġesu. Wattila s-salib, ħarset lejja. Qalt li għalfej, għatlax bis-salib nubieti ġew maħfura. U dak il-ħin niftakar li l-dilma raċċassata lejja. Jiġifieri għalhekk għadni niftakar dal-mument għax tant kemm ħallit impatt f'ħajti din il-ħarsa ta' dil-mara li jiena li jisniet xi ħaġa ħażina tipo qed tara kif żbaljajt in a way, taf kif? U baqgħet ittimbrata f'moħħi. U kif għadda ċertu żmien, qisu kelli l-aptitek tal-Bible u niftakar nid-dar naqra l-Bibja ta' tfal. Kellna Bibja ta' tfal id-dar u dejt naqra l-Bibja ta' tfal u kont immur il-parroċċa ta' Ħalaxaq man-nanna. Għal-quddis tal-4:30 ta' filgħodu meta kont nagħmel sleepover għand in-nanna. U kont ninduna li meta l-qassis ikun qed jaqra mill-Bible, il-Bible tiegħi hija iktar sempliċi mill-Bible tiegħu, eżempju jibda jaqra xi passaġġ u nkun nafu l-passaġġ li jrid jgħid, imma ninduna li hu jaf ħafna iktar milli naf jien. Allura kont twebbilt li rrid l-istrina di Bible bħal tal-qassis ta' xekk l-arċiprit għandu dil-Bible, jiena rrid din il-Bible. U niftakar li nannu li l-lumiet fil-glorja tal-ġenna, mar il-parroċċa ta' Ħalaxaq u talab Bibja lill-qassis. U l-arċiprit għallu leħi, aħna Bibji ma nbijawx għaliex il-Bibja tħawdek. Isek ettajt, mort għand il-furnar, tlabtu ħobza u għalek lemantielek xaġik tamillek id-deni fil-metabolizmu tijak. U spiċċan nannu jiġri il-furjana biex iġibli din il-Bible, għax kont ċara kif irrida l-Bible, irrid Bible bit-3 sigarelli, sigarella safra, ħamra u ħadra, ħalli nimmarka l-Bibja kif jimmarka ħal-qassis. U ġabieli di. U niftakar nimmur il-parroċċa insomma man-nanna fil-għodu nidħol fis-sangristja biex insib is-sangristan ħalli jgħid li feħ jaqra l-qassis u nkun nista' nimmarka l-Bibja. Biss ma kelli rivelazzjoni ta' xejn minna għaliex fil-verità kont qiegħda biss naqra mingħajr talim ta' xejn, jiġifieri jien kull ma kont qiegħda nagħmel, just nifollowja. Imma l-ġuħ hemmhekk kien. Wara dan l-episodju tal-Bible fejn bdejt naqra l-Bible, met nifhem xejn ma xorta naqra, hawn fejn l-għadu beda dieħel ftit ftit. U niftakarni qiegħda d-dar, kont qiegħda d-dar, qiegħda rieqda u fejn smajt l-ewwel darba ismi xi ħadd jgħidli. U nqum imma ma kienx isem leħen ta' vuċi sabiħa, leħen li tbeżżak. U nisma' Rodjen. U nqum u ma nsib il-ħadd.
Jaddi l-ħin, jaddi żmien u nħossil xi ħadd jaqbad li saqajja. Narajt ħirġa minn wara l-portiera. Ovvjament il-ġenituri tiegħi uħuti qatt ma raw xejn, kont jien biss li daw l-affarijiet kont qiegħda narhom. Ma' żmien xi ħadd jaqbad li dari. Nqum f'nofs lejn isu xi ħadd taqajjimni f'nofs lejn u mal-ħajt nara silhouette forma kera disformed li wara ċertu ħin tibda tiċċaqlaq u din titlaq tisparixxi. Xi ħadd qed jgħaddi deħ max-xewka ta' dari jiġbidli xari u kif niftaħ għajnejja nara wiċċ ta' mara, wiċċ abjad karti xara eswed, wiċċa ma' wiċċi, bisniena il-barra bid-demm ċarċar maħalqa. Dan kienu spirtu ta' turment li kien daħħalni ġaħabs, marradni kien mentalment fejn dejt ngħid mulej aħjar jiena mmut, aħjar nagħmel suwiċidju, għax fil-verità kont qed ngħix turment. Dawn deħlin l-OCDs, beda jiddeffis li f'moħħi li eżempju ħatitqu li t-toilet huwa miftuħ, mhux magħluq, jekk it-toilet mhuwiex magħluq, ħajtla xi ġurdin, ħajġi xi serb taħt is-soddem misrieb, kif jien ħankun turment sħiħ kien għaddieni. Illi anka l-ġenituri tiegħi kienu ledin hawnhekk ukoll illum il-ġurnata jistgħu jgħidulkom huma ħaduni għal healing service, iżda bispero ma kien ta' xejn. Għax l-affarijiet komplew jiggravaw, l-affarijiet komplew jikbru u l-affarijiet kienu qegħdin ikisruni. Iżda il-familja tiegħi dejjem ħabbet lil Ġesu u bil-mod li huma kienu jħobbu l-Ġesu għax kienu jħobbu l-Ġesu fost, jiġifieri ħadd titħaq il-mami fost l-istatwi li kellna dar għax aħna d-dar mhux dar kienet kunvent. Kull xorta ta' statwa għamla forma kullu raġel mara kollox m'hemmx. You name it and you find it. Dalli il-living room ukoll kienet id-dadi kien ħajaqliba bħal kappella biex noqogħdu nitolbu hemmhekk u jkollna ħin fejn aħna nistgħu noqogħdu nitolbu. Jiġifieri bil-limiti tagħhom bħala Roman Catholics kienu jħobbu lil mulej. Biss però fil-verità konna għadna familja mazza fil-ħama tad-dinja fejn kull bib huwa miftuħ, m'hemm xejn is-siġillat bid-demm ta' Kristu. U niftakarni darba minnhom kont qiegħda fil-kamra waħdi u bdejt nitkellem bejn u bejn ruħi u bdejt jisnet niddiskuti is-sitwazzjoni tiegħi minn xiex jien għaddejja. U f'daqqa waħda nisma' vuċi tgħidli jekk ser titlob insawtek. Dak il-ħin ta' tifla li kont għatlu bambin naf li tħobni imma ma nistax indur lejk għax jekk ħandur lejk ħajstawatni. U minn dakinhar kelli 10 snin, tlaqt il-Bible, tlaqt kollox fil-ġemp u bdejt ngħix il-ħajja ta' bniedma fil-perversjoni. Ta' 11 sena kelli boyfriend, fornikazzjoni left, right and center, kont nagħmel ukoll jiġifieri mbagħad għadda żmien, ħajja f'adulterju, ħajja f'idolatrija, idolatrija tiegħi innifsi. Il-ħajja li tista' tgħid li kienet kollha tad-dinja kienet ġiet ġewwa fija. Kont naf li kellu wkoll qawwa fil-kelma x'hekk kont nara oġġett u ngħid dak kien l-oġġett irridu, b'xi mod jew ieħor dak kont nieħdu. Dak loġiġi kont naf li fil-meditation li kont nagħmel kont naf li kelli qawwa fil-kelma u jekk nitlob xi ħaġa b'xi mod din ħadd tiġini. Iżda ma użajtix biex nagħti glorja l-mulej ovvjament biha, użajta biex użajta egoistikament għalija, biex ngħix ħajja tajba jien, biex ngħix ħajja komda fil-ġisem kif irrid jien, fejn kbirt fix-xogħol, fejn ħadd dak kollu basically illi jien ridt. Kont ġejt f'perjodu fejn ġejt Alla tiegħi innifsi. Kont qed ngħix Ġenesi 11 u Danjel 4. Fejn fi-Ġenesi 11 għandek fejn f'Babel il-bniedem rid jagħmel isem għalih. U Danjel 4 fejn Nabukadneskar qal din mhux Babilonja tiegħi. Jien hawnhekk indunajt kemm kont qed ngħix ħajja ribelluża kontra Kristu bil-mod tiegħi. Ma bnejtx torri għalija bħal Babel, imma bnejt pedestal għalija nnifsni.
Ma bnejċ belt talija bħalna Bugad Neskar, imma bnejt imperu madwari. Sakemm fl-2018 ħriġt ma tax-xogħol. Morna nixorbu f'post partikolari, ħriġt il-ġimgħa fil-5 ta' flaxija. Morna nixorbu, nixrob ngħix ħajja gas dawn. U naf li fħim minnhom fil-li għada nuħu pjaċir, fil-li f'daqqa waħda dħalt il-bathroom, ħallejt prinjolata warajja, inżajt illukjajt ruħi fil-bathroom, sħabi ta' xogħol ifittxuni u rrealizzaw li mmort il-bathroom ġi tal-bar jiftaħ isibni f'liema kondizzjoni kont qiegħda u mur norqod għand kollega ta' xogħol tiegħi. Ġifri qomt filgħodu b'hangover tal-ħaġa fuq imma naf ġara minni, ġifri jekk tgħidu li ġara minnek kif spiċċajt hemm ngħidilkom ma nafx. Għaxaqqas ideja, u ġir niftaħ għajnejja nsibni ġadar mixtiej, is-sodda mixtiej, l-environment mixtiej, b'hangover iktar u iktar rasi għaddejja galor u fħim minnom nisma l-mobile idoq. U naqbad dal-mobile u minnaħa l-oħra nisma l-iddadija jgħatu jwerza kieku s-seta daħal għalija minn ġo telefon, beda jgħajat jisu jgħat ħdejja. U minn wara nisma l-mami tejlu tajjaċ, s-sitta ta' fil-ħodu, tajjaċ l-oħra għamet biex tqum taqra s-santi. U li ħori ma jfittxuni ovvjament jimmini xeda d-dar. To cut a long story short, dan kien, ħanara għax ktibt il-nota, dan kien 3 February 2018, is-sibt. 5 February kien Monday, 6 ġent li nikri l-stajt nikri flat minn għandu, u 6 February imxejt għal dan il-flat. Irrebellajt għax jien ma rridx noqgħod għal house rules tal-ġenituri tiegħi. Għaliex ovvjament huma tawni house rules imma l-house rules kienu biex li ġibuni f'sikti. Għaliex vera kelli 30 sena imma still il-ħajja tip ta' ħajja li kont qiegħda ngħix ma kienx ħajja xejn sew. Dan kien post tal-kiri vera kien modlam, ikraħ ġuħ, kif tidħol ġafih tħossok f'gat, xejn modern, kollox antik, bis però kont lesta u kapaċi. Li qed irrid ngħix ġafih. Basta ma naqax għal dak li jridu l-ġenituri tiegħi. Basta qisni jien qed ngħix għal dak li rrid jien, mhux dak li jridu huma. Jiġifieri jien mort waħdi u tistgħu timmaġinaw jiġifieri komplejt iktar ngħix ħajja kif rrid jien. Issa ma kelli l-ħadd min iżomli. U darba minnhom kont qiegħda bil-qiegħda fuq is-sufan. Kont strajtek kien is-sibt, kont qiegħda nistrieħek biex noħroġ flaxija. U tiġi quddiem għajnejja viżjoni ta' qalbi. U kienet forma ta' qalbi. U nara qalbi kollha impinġija sewda. Imma kien hemm fiha tikka bajda. U bdejt ngħid, imma dit-tikka bajda, x'inhu? Għandi kollox f'ħajti, jekk irid noħroġ. M'għandi l-ħadd min iżomli. Il-ħajja li kif kont qed ngħixha to the full, qatt immajjen x'għandi nieqes fil-ħajja tiegħi. Kont qed nimla l-ħajja tiegħi b'ħafna affarijiet bħal mara Samaritana, biss però fil-verità ma kontx qed nifhem x'ma kienx qed jimlili ħajti u għaddiet. Ma tajtx każ. Darba fost l-oħrajn, mort nżur il-ġenituri tiegħi u nsib il-ħija. Diħelek id-dar. Għatlu jatsew int kif Alla jridek bil-Bajbil taħt idejk, għax daħal bil-Bajbil. Għalli, le, inti da sew allura. Dak il-ħin jiena bissimt. U kif tella, il-mami għalt li ħallini binti, għalt li għax xug ġimazun, għalt li xlif affarijiet kontra l-knisja mhuwiex jgħidli, għalt li dik l-istrina ta' Bajbil ġennitu, għalt li ma nistax nifhem jien dal qed jaħdem miegħu dil-Bajbil kif ġennin lu rasu. U għaddiet. Għaddew naħseb xi 15 jew 3 ġimgħat. Nerġa' mmur id-dar għax ovvjament jien kont noħroġ u kif kont nidħol id-dar daħna mhux ħamur għand il-mamu id-dadi, daħna kif kont inkun. U nara l-istatwi duħun. L-istatwi d-dar ma nsibhomx, insib kollox irmiet. Għatla maġ ġara. Mela fil-li kelli l-ħija jeqret u jċempillu jibat l-messaġġi. Fil-fdaqqa għadha nsib il-mamu id-dadi irdu wkoll. Għax indimin ta' f'dawn it-3 ġimgħat, il-mamu id-dadi ġew born again Christian ukoll. Ettaw xalina, etta rissa.
Edda valenu ħajniżlu ili, din naqqa li niġijaw. Għax fil-verta dil-kwarta nofser li kont immur, għax moħni biex naħrab nitlaq il-barra. U jeqirdu kif inċempilla, għax il-mulej bidilli ħajti, il-mulej kemmu kbir, il-mulej jibdlek, il-mulej jifdik. Tara naqajen, ejja maħna ħalli tara, kem nieħdu pjaċir immollu, nollu idejna nfaħru l-mulej. U jien kont nolli ideja ġa xi parti, ikolli xi bot wiski ġo rasi, mhux immur nolli ideja f'sikti. U qed tara, qed ħammur darba magħhom, qed tħalli nagħlqilhom ħalqhom qed forsi jifqu jeqirdu. U dħalt ġada l-post fej kienu jmorru ma nsib 20 persuna. Kulħadd God bless, taw x'inhu ġej bil-God bless, God bless. Jiena men kont ngħidha kien u sejra nitkessa mela bil-God bless. U insomma, u bdew ifaħru l-mulej bil-praise and worship, insomma, u jiena naqadaw, min jibki, min jieħu pjaċir, min jitkellem b'lingwet, ngħidha bliema lingwet jitkellem. X'inhu ħireċaw. U kif spiċċa kollox ġie raġel fuqi li kien jimexxieħu ħsieb din il-komunità u għalli int kollox sew, għatlu s-kem qabel ġejtaw, għatlu kollox sew kont edha, għatlu ħer bqajt id-dar nipprepara ħalli l-lejla noħroġ, għalli għandek xi mistoqsijiet. Għatlu żgur li għandi mistoqsijiet. U bdejtlu, għalfejn l-istatu mhumiex tajbin, dak il-ksuħat, għalfejn l-istatu mhumiex tajbin? Għalfejn ir-Rużarju mhux tajjeb? Għalfejn il-Madonna ta' Medjugorje u ta' Fatma tajdu li hu ħażin? U jien nitbaqbaq. U jtini l-answers. Kalm, ħassa paċi u serenità fuq. Jien jisni l-indanna ta' ġar kull mistoqsil tinti ħed tini risposta. U labta ta' kul. Għax ma rridx nurieħ illi tipot ninħaraq, imma dibda u natt. Għadda r-raġel għandu raġun. Għattem xi ħaġa li tipo li taqni risposti għal daw l-affarijiet. U għaddew 15 u ddeċidejt illi nerġa' mmur. U mort, u għeddi darba nintafa fuq wara net f'kantuniera dari mal-ħajt, ħalli nosserva l-nies, nara fuq ix nista naqbdu, ħalli għal-inqas nieħu r-raġun. Għax issa minn hawnhekk illum bir-raġun li rrid noħroġ, mhux nerġa' noħroġ tellifa kif ħriġt l-aħħar darba. U waqt il-praise and worship, idoqqu d-diska iddeċidejt. U din id-diska iddeċidejt kienet l-iktar diska u għada l-iktar diska li hija għal-qalbi. U dak il-ħin inħoss qalbi ħadd inqasam. Imma bil-prideness li kelli ma bkejtx u bqajt inżomm soda. U nisma' vuċi minn warajja leħen ta' raġel, ma darba kien leħen ta' raġel bimħabba għalli għalfejn qed tirreżistini. Intelaq f'idejja. U dak il-ħin ninfaqa nibki bikja, jisni tarbija, inħoss toqol kollu li kelli fuqi tal-ktajjen jinħallu minn fuqi u nħoss bħal kantun jinqala minn fuq sidri. U nħossni ħafifa rixa dak il-ħin, grazzi mulej, hemmhekk fejn jien dak il-ħin verament jien mingħajr ma kont naf qalbi daret tal-ant il-mulej. U dak il-ħin kif jien tajt ħajt il-mulej x'imbagħad għamilna preru jien hemmhekk fejn tajt ħajt il-mulej, tiġini qudiem għajnejja viżjoni ta' dil-qalb. L-istess viżjoni li kelli ftit tal-ġimgħat xhur qabel ta' dil-qalb tiegħi sewda. Dik it-tikka tikber, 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 sakemm l-iswed talaq kollu. F'nofs il-qalb nara raġel minn wara miexi daru lejja, jiġifieri hu miexi l-qudiem jien qiegħda warah, libsa bajda, mantell l-aħmar b'kuruna fuq rasu u qalli dik it-tikka hija jien lilek ma tlaqtek qatt. Hemmhekk jien kont ma tantx apprezzajta dak il-mument għax ma kontx naf għadhom daw l-affarijiet x'kienu jfissru fil-verità. Sakemm imbagħad fil-verità bdejt naqra l-Bible fejn f'Eżekjel u fil-ktieb tal-Apokalissi jgħidlek, f'Eżekjel jgħidlek jien naqla l-qalb tal-ġebel u nagħti l-qalb tal-laħam. Dik il-qalb sewda li kelli l-qalb tad-dmuħ tad-dnub illi hu qalaħħa u tani qalb ġdida. U dak ir-raġel bil-mantell l-aħmar f'Apokalissi jgħidlek mantell imxarrab bid-demm u jissejjaħ bl-isem il-kelma tal-Alla.
Dak kien l-ewwel encounter li jinkellim mal-mulej fejn u rini li hu fil-verità ma telaqni qatt. Fid-dwejjaq tiegħi kien hemm. Alla kif qalħuna hawnhekk kienet jipproteġini. All the way through. Qatt ma telaqni kont jien illi ċħattu. Għaliex fil-mument illi jien ċħatt lil-mulej l-għadu telaq. Imma dik li rrid dak li jien noħroġ mill-fom. Imma l-mulej fil-verità dejjem kien jgħat hemm. Qatt ma telaqni, dejjem kien jgħat miegħi. Meta jien tajt ħajti lil-mulej, l-għadu reġa' beda jittanta. Però darba ma kellux li jattimisni. U darba ma kienx imisni. Li kien jagħmelu kif inkun qed d-dar, il-flet li kont nikri, kont nar l-affarijiet jiċċaqalqu. Filli għan l-affarijiet naħa insibhom naħoħra, jiġifieri quddiem għajnejja bib jinfetaħu jingħalaq f'nofs tal-lejl nisma' tiżbit fil-kamra l-oħra. U kont mort għand il-mami, id-dar tagħhom, u qed ngħidulhom din l-esperjenza li tikolli dal-flett. Ġifieri issa hekk konna din, jien il-ġenituri u ħija konna kollha born again Christian, grazzi Ġesu. U ħija dar fuqi qalli ma jidillekx illi wasal iż-żmien illi tirritorna lura d-dar tal-ġenituri tiegħek. U hemmhekk irrealizzajt kemm kont bħal liben il-ħali. Kelli nibla dak kollu li jien għamilt u nirritorna lura d-dar fejn irrid nissottometti għal house rules tad-dar. Għax dawk huma l-ġenituri tiegħi u l-ġenituri tiegħek illi dejjem ikunu tawk talim illi resquk lejn il-mulej kienu ħabbewk, trid tissottometti. Trid tissottometti għal dak illi huma jkunu qegħdin jgħidulek. F'wieħed Samuel 15:23 jgħid li r-ribelljoni kontra l-ġenituri hija bħad-dnub tas-seħer u din tiswa kemm fil-ħajja fiżikali kif ukoll fil-ħajja spiritwali. Ġifieri mlaħwa, meta aħna nieħduha kontra l-ġenituri tagħna, inkunu qegħdin neżerċtaw qisu hemm għaddej seħer. Qisu għaddej seħer daqshekk jaraħ ikraħ dan id-dnub il-mulej. So nista' ngħid illi jien sibt il-mulej u sirt naf il-mulej tru dan il-grupp ta' 20 persuna. Nirringrazzja l-Alla għalihom għaliex permezz tagħhom sirt naf il-kelma, ħabbejt il-kelma, kibirt fil-kelma, iddedikaw ħafna ħin għalija, għax inkont persuna li ħafna nistaqsi, għax imbagħad kont persuna kurjuża u rrid inkun naf, kont nippretendi li dal-bniedem li 12 sena Kristjan ħajdownloadja kollox fija f'xahar, għax daqshekk irid inkun naf il-kelma tal-Alla xejn. Ġifieri dawn in-nies iddedikaw ħafna ħin għalija. Imma Alla użhom il-dawn in-nies biex wasluni sal-punt ta' dak iż-żmien. Alla kien għadu mhux lest fil-ħidma tiegħu fija. Aktar ma bdejt infittex fil-kelma u naqra l-kelma u nimmedita fuq il-kelma, bdejt nirrealizza illi l-affarijiet illi hemm li narawhom fil-ktieb tal-Atti ma bdejtx narhom, ma bdejtx nesperjenzhom fejn fejqan tpoġġi jdejk u nisifiqu, deliverances, id-dem ta' Kristu, kemm hu qawwi id-dem ta' Kristu, kemm hu prezzjuż id-dem ta' Kristu, x'awtorità aħna għandna fi Kristu, kif aħna nkeċċu xjaten. U bdejt qisni bil-ġuħu blaċċ għal dawn l-affarijiet. Sakemm fis-16 ta' Wissu 2023 kien l-erba'. Kont qiegħda nitlob, kont inqatta' ħafna ħin mal-mulej f'nofsinhar, wara nofsinhar. U kont qiegħda nitlob u inħoss qalbi River of Love. U ħsibni qed noħlom. Mandu ngħid li ma kontx qiegħda noħlom għaliex mind you, jien lill-pastor ma kontx innislu. Jien lill-pastor ma kien jinżilli xejn. Għax tant kemm kont nisma' fid-dinja hemm barra kontra dil-Knisja li din hija knisja drammatika, knisja mxajtna, fundraising church, opportunista, opinjonista, għalkemm
Ġiġa kelli esperjenza ma' xi ħadd familjari tiegħi tru il-pastor fej darba minnhom il-pastor kellu meeting x'imkien fej f'dan il-post kienet taħdem persuna li close tiegħi familjari u ħireġ minn dal-meeting raġa lura ħares lej din il-persuna alla Ġesu jħobbok, inta tkun ta' Ġesu. Din il-persuna left, right and center għalatlu xniexen bleru u xniexel kolla, batitu jisaq il-ħasta l-marsa għalix tant kem kienet determinata li dal-bnidem u għam tek minn moħħu li l-affarijiet tipo u ma ta' drama u hekk li zgur għalet ma tarax. Balla tijaw specialment. Illum il-ġurnata 3 snin wara, grazzi mulej il-profezzja li għamil passer fuq dil-persuna, 3 snin wara, dil-persuna mux tal-li tħobb lil-mulej, tal-li tħobb il-mulej ħafna u taqdi ġo knisja kristjana oħra għanda ministeru tal-li. Ġifiri, grazzi għalik, passer il-profezija li verament tad glorja lil-mulej u li l-ewel ħaġa meta dil-persuna tat ħajjita lil-mulej, l-ewel ħaġa li kienet semmit kienet lil-passer. Biex, pero xorta kelli il-ġisem għal-kem kontrajt dil-affar u rajt li dinija knisja profetika, xortet marriċ, għalix il-gossip u l-valenu li kienu bnew l-nis ġo moħi, kelli l-ġismi ma jriċ jiġijaw, ma bispero fl-ispirtu fl-sassim dejt inħoss River of Love, ġejta wek inkaxkar siqi, għax marriċ nidħol minn dak il-bib lawġew, jiġifieri kieku jien ħallejt u min jaf kemm hawn ħafna iktar nies min jaf ħallejt il-gossip u l-valenu illi żraw fija n-nies jieħdu over kieku jiena tlift il-milja tiegħi fi Kristu. Kieku jien illum il-ġurnata jaf il-mulej kien juża xi ħaġa oħra, imma nemmen li kieku il-proċess kien jieħu iktar fit-tul, imma nirringrazzja l-Alla illi is-sottomettejt u infatti għalhekk għal dal-perjodu semmejta dil-kelma li fis-sottomissjoni tiegħi sibt l-ordni u fl-ordni sibt il-milja. Jien nemmen li kien il-mulej li qed immexxini għal dil-knisja u din verament nixtieq nagħmilha ċara. Ħadd ma brainwashjani, ħadd ma ġibidni u ħadd ma sfurzani. Ġejt għax ritjien għax il-mulej ġabni ġa din il-knisja mingħajr ma kien hemm pressjoni minn għand ħadd. Illum il-ġurnata meta fil-verta, meta umbat tħalt dakinhar l-ewwel darba, niftakarni qatt ħdejn il-crying room, qatt fuq wara, qed tħallin kif nara kummedja ġewwa tagħhom barra tiegħu ma jsibunix iktar hawn ġew. Imma kif tħalt hawnhekk u beda l-praise and worship, il-manifestazzjoni u l-preżenza tal-Alla li ħassejta hawn ġew, qatt ma kont ħassejta qabel. Qatt ma kont esperjenzajt dakinhar inħelsu n-nies kien hawn ħafna deliverances, kien hawn minn fiq ukoll. Illi dawn l-affarijiet fil-ħajja spiritwali tiegħi ma kontx rajthom mek dejt naraf id-differenza bejn knisja apostolika fl-ordni divina x'affarijiet x'benefiċċji tibda ssib fiha. Dan isek qed tajt xtrajt smartphone fih għandek il-Bluetooth, il-Wi-Fi, il-GPS, l-NFC, imma jekk il-GPS m'intix ħadd ixalu, ma jfissirx li l-smartphone m'għandux GPS, imma int m'intix qed tibbenefika mill-full pack illi dan l-smartphone għandu. Jiġifieri hemmhekk fejn aħna din il-bniedem meta ma jkunx qed jopera taħt ordni divina, il-knisja ma tkunx qiegħda topera taħt ordni divina kif irid dal-mulej, mhux Alla ma jkunx qed itik, imma inti ma tkunx qed tħalli l-mulej jopera kif hu għandu jopera. U din narawha f'Kolossin 2:19 fejn jitkellem li meta l-ġisem ikun marbut kif Alla jrid, ikun hemm it-tkabbir. Ma nistgħux nistennew illi ħansibu it-tkabbir jekk inti għandek knisja tgħix f'ribelljoni, jekk għandek knisja qed tgħix f'diżubbidjenza. Immaġina di, għandek missier jipprattika sports perikolus. Min jaf kemm il-darba ra l-mewt ġej ma' wiċċu.
min jaf kem qatt fuq il-social media biex jara kif jistaw jimpruvi aħjar, min jaf kem ħallit tfal miegħu biex jaraw qiegħed jagħmel dan l-isport u jissapportjawh. Imma mbagħad one fine day jgħidulhom uliedi tagħmlux dan l-isports, qed niddixxiplinawkom tagħmlux dan l-isports. Kieku daw it-tfal ħajdu jgħidulu inti qed titkellem meta inti dan l-isports qed tagħmlu hekk. U l-istess meta inti għandek knisja f'diżordni, kif tista' tippretka l-ordni, kif tista' tippretka l-obbedjenza meta inti il-pedament ikun ittiġa mibni fuq ir-ramel. Meta inti kif tista' inti bħal Mose, meta Mose mar u qatel lil dak l-Eġizzjan, din sibbuha f'Eżodu 2:14. Meta mar qatel lil dak l-Eġizzjan għax raħet jaħqar bniedem ludi, l-għada kif ra żewġ lut qegħdin jagħtu x'qalulu? Lilek min għamlek kap u mħallef fuqna. Jaqgħu trid toqtolna bħalma qtilt il-Eġizzjan. Il-kelma ta' Mose hawnhekk ġiet fix-xejn. Għaliex u tilef l-awtorità morali fiha l-biċċa tax-xogħol, imma kellux iktar il-kelma ġietu fix-xejn għax il-pedament ma kienx il-pedament li hu għamel fissa, jiġifieri dak il-ħażin ġie kontri ħsess għalkemm hu għamilha b'intenzjoni biex hu jeħles lil-ħutu ludi. Aħsbu fuq familja mibnija fuq diżobbedjenza, ribellioni, u ksur ta' prinċipji tal-kelma. Pedament żlugat. Eventualment, da kif kien qal il-pastor l-aħħar darba saħuna minn hawnhekk li hu bennej u qallu hekk inti il-pedament ma jkunx b'saħħtu. Eventualment id-dar mhux ħadkun mibnija b'saħħitha, il-kumplament tal-bini ħajkun imċaqlaq. Għalhekk kif jista' missier jgħallem l-obbedjenza u s-sottomissjoni meta tfal qed jaraw bajnejhom kif ġab ruħu mal-ġenituri tiegħu stess. Jekk il-bidu kien mibni fuq firda, ribellioni u diżobbedjenza, hemm riskju li dik il-kultura ħad tiġri minn ġenerazzjoni għall-oħra. Dak li jitħawwal fil-pedament jidher fil-frott ma' żmien. Hom il-każ tiegħi. Il-każ tiegħi kont li sal ngħix f'ribellioni, basta ma noqgħodx mal-ġenituri tiegħi għax ħsibt li għax kelli 30 sena. Il-ħaqt l-età tiegħi, kont kapaċi ngħix waħdi, emmint il-gidba li dawn in-nies li kienu qegħdin iwaffquli l-indipendenza tiegħi, bdew iwaffquli l-opportunitajiet, ma ħallewniex nikber jien kif irrid, ħassejt li jiena llum il-ġurnata indipendenti. Isma ma kontx qed nifhem illi dak li huma kienu qegħdin jagħmlu li kienu qegħdin iġibuni iktar moħħi f'siktu, iktar nifhem il-ħajja kif jien għandi ngħixha. Iżda kelli nibla l-proudness tiegħi u mort lura d-dar sabiex triqati, it-triq tiegħi drittat. Mort lura d-dar, obdejt, is-sottomettejt, ġejt maġuna f'persuna aħjar, għalmuni iktar kif jien għandi nieħu ċertu deċiżjonijiet, xtrajt post sentej wara, għamiltu, lestejtu kif xtaqt jien, mhux nieħu t-tilqit ta' ħaddieħor kif xtaqt jien, wara żmien dawn il-barka. U mort ngħix ġod-dar li hija tiegħi. Biss però gburija fi Kristu ngħid illi tlaqt mid-dar bil-barka tagħhom. Mhux tlaqt b'diżobbedjenza, mhux tlaqt b'ribellioni. Iżda meta tlaqt b'ribellioni, xorta sibt l-imħabba, xorta laqgħuni lura. Niftakru fil-ħniena t'Alla, il-Vanġelu jgħid li Alla jista' jifdi kull storja, kull familja u kull knisja li bdiet b'mod ħażin. Dement li jkun hemm sottomissjoni, umiltà u triq li tkun skont l-ordni biblika. U l-umiltà umiltà onesta. Alla jbiddel dak il-pedament dajjef f'pedament sod u jagħti futur ta' ġid. Xarejn
Għawek dom ġeja u sejr, ġviri, meta ġejta għawek fi 16 ta' wissu, u bdejt nara dik il-manifestazzjoni kollha u hekk kif bdew jaraw nara l-fejqan. Jien ġejta hekk mela. Jien ġejta hekk, jiġifieri 16 August ġejta hekk kont nimbagħti bil-herpi u s-sinuses 4 snin. Ġifieri meta kont Kristjana qabditni il-herpi u qabduni s-sinuses. Ġejta hekk mhux ta' min jarani b'wiċċi minn fuq. Ġiri kelli s-sinuses kollha minn fuħin, għajnejja jingħalqu bluġieħ u xuftejja kollha virus. U ġejta hekk u bdejt nisma'hom jgħidu fejqan u mhux fejqan u kif tieħu l-awtor ta' affarijiet li qatt ma kont smajthom qabel. Issa jien kont xariwa u xarle nixxi 30 euro pilmli, fejn dawn il-pilmli kienu jħallu effett kbir fuq il-kliwi. Infatti it-tabib kien qalli naqqas ftit mill-pilmli għaliex m'intix qed tagħmel ġid xejn ma' xariwa u xarle illi darba minnhom il-ħerpi talat li għal-ħabba ta' għajnejja u b'ħafna ħmieġ beda ħiereġ minn għajnejja. U kif ġejta hekk u smajthom qegħdin jitolbu jieħdu l-awtorità fi Kristu Ġesu. Mort id-dar, intfajt għal-kubtejja fuq is-sofan, tfajt id-dejja ma' wiċċiet, fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret, kull virus ta' herpi jitlaq minn ġadan il-ġisem u kull sinus jinfetaħ issa fisem Sidi Ġesu Kristu ta' Nazaret. Laqqas kienet minuta 2 minuti talba. Inħoss il-maqawi għaddej f'nasi, il-ma jiġri f'nasi u qabad ħireġ minn imnieħri. Unħoss il-herpi fl-istess ħin tingiż qawwi u qaf kollox. Wara 5 sigħat ninduna li l-herpi ġiet oxra waqgħet u s-sinuses wafqu kollha. Grazzi mulej, hemmhekk fejn bdejt. Grazzi Ġesu. Hawnhekk fejn bdejt nara illi kif niġi hawnhekk, għax il-biċċa kienet di, illi jien għamil ċarejn Monday, Wednesday, Saturday u Sunday evening għax kellna laqgħat taż-żgħażagħ kont niġjaw. Tuesday, Thursday u Sunday morning kont imur in-naħa l-oħra. Ġien kelli mit-tnejn sal-ħadd jew in-naħa l-oħra daw kienu il-ħruġ tiegħi. Imma kif bdejt niġi u bdejt inħossni ma nafx hekk tiftakruhx dak il-feeling. Kien niftakar il-feeling illi fil-year 6 kont inħossni kbira ħafna fil-year 6 tkun l-ikbar tal-iskola. Imma tmur b'dik l-arja kollha fil-Form 1 ġa skola akbar. U ssibek li inti m'inti xejn għadek dieħel kemm ma tafx hekk kien jiġri li hawnhekk. Kif niġi hawnhekk inħossni tifla tal-Form 1, għadni ma naf xejn għax ċertu oqsma jien kont għadni qatt ma esperjenzajthom. U naħar kont inħossni tifla ta' year 6, tipo b'dik l-arja fi Kristu hekk li tipo naf ħafna għaliex naf il-kelma. Ma bdejt nirrealizza kemm fil-verità ma kontx naf kemm jien ċittadina fi Kristu, fiċ-ċittadinanza ta' smewiet, ma kontx naf jien x'awtorità għandi fi Kristu. Id-dem ta' Kristu ma kontx naf biħansi meta ġejt hawnhekk u smajt bid-dem ta' Kristu. Dem ta' Kristu. Tipo dik kienet ħaża kbira li jasa kemm spjegaw li hawnhekk bil-imħabba d-dem ta' Kristu, kemm għandu saħħa d-dem ta' Kristu. U qatt ma kelli it-talim dwar il-kunċett ta' knisja li topera f'opri divina. Qatt ma kelli dan it-talim sewwa li dak kien kollu ġdid. Biss meta ġejt hawnhekk rajt kemm din il-barkiet li hemm fuq knisja li tkun b'ordni divina kemm tibbenefika il-poplu tal-Alla stess. Li inti għandek knisja f'ordni divina, dak li jirċievu l-pastors jinżel fuq l-ulitt tal-knisja, jinżel fuq il-knisja u dan minix qed ngħidu jien għax dawn il-passaġġi nsibuhom fil-Bibja fejn l-ordni apostolika tiġi trasferita minn wieħed għal ieħor. Għandek Mosè u Ġoswe, Elija u Eliżew, Timotju, Atti 13 fejn il-Bibja fejn il-kelma bagħtet lil Pawlu, il-Knisja bagħtet il Pawlu l-Barnaba. So dawn kollha kienu affarijiet li jien donnom infetħu li għajnejja għalihom, bdejt ngħid ara, daw qatt ma kont rajthom qabel. Bdejt ninduna illi kont dik lajkla illi qiegħda nammar fl-art meta Alla tani parġwienaħ fejn jien nista' noqla l fuq u ntir. Għamilt xarejn narbel li l-nifsi, għalli xorta bżajt nitċaqlaq min-naħa l-oħra, xorta kelli dik il-biża, allura li kont namel insum, nitlob,
nara l-affarijiet li jiġru hawnhekk, naqbad il-Bible, inqabbel mal-Bible. Tik fil-Bible. U kollox li bdejt nara kienu qegħdin affarijiet fil-Bible. Meta l-affarijiet li bdejt nara hawnhekk, li bdew ituni tagħlim u kuraġġ. Bdew ikkabruni spiritwalment fejn hemmhekk imbagħad kelli nieħu deċiżjoni fejn naqta' l-kapitlu min-naħa l-oħra. Imma ma tlaqx still. Min-naħa l-oħra ma qbadx u tlaqt. Min-naħa l-oħra tlabthom il-barka tagħhom li batuni, talbu fuqi, batuni bi blessing, xtrajtilhom gift, apprezzaw il-gift u ma tlaqx b'ribellioni, biss tlaqt xorta fejn jien is-sottomettejt għal blessing tagħhom biex jien ġejt illum il-ġurnata nirringrazzja l-Alla qiegħda hawnhekk. Issa hawnhekk grazzi Ġesu ilni 3 snin nirringrazzja l-Alla minn hawnhekk sibt gwida, tagħlim, għaraft l-identità tiegħi verament fi Kristu x'inhi, li jien ċittadina tas-Saltna u ndunajt hawnhekk li għandi debit card. Illi għandha miljuni tal-euros, li din dejjem kienet għandi debit card. Biss per ma kontx naf il-password tagħha kif jgħidilna l-pastor. Allura lija l-valur ta' din id-debit card ma kien xejn just debit card. Biss però hawnhekk sibt il-password. U llum qed naċċessa dak il-wirt kollu grazzi mulej illi jien għandi fil-Knisja u fi Kristu Ġesu. Nirringrazzja l-Alla illum il-ġurnata sibt il-milja tiegħi u l-ħajja tiegħi f'din il-Knisja, l-familja tiegħi hija din il-Knisja fil-verità. U nirringrazzja l-Alla u hekk sibt il-mulej berikni b'żewġi li minn hawnhekk iż-żewġna wkoll nirringrazzja l-Alla minn hawnhekk ta' u l-roġol. Illi naqdu fl-imkien f'diversi ministeri, l-importanti l-aħwa li wieħed jaqdi b'qalb ta' Timotju. Jaqdi b'qalb illi mhux qed jagħmel xejn għalih imma kollox għal mulej. Għax finalment, jekk imqar tagħmel li ċken ħaġa u salva ruħ waħda biss, ukoll hija kbira s-saltna tas-sema. Xejn mhu għalina u kollox għal mulej. Brother. Nixtieq nagħlaq din it-testimonjanza. Wara li żżewwiġna, jien u raġel tiegħi, insomma raġel tiegħi żewwiġt ovvja, 3 ġimgħat wara li żżewwiġna, intafah li wiċċi. U wiċċi ġi bla figura ta' xejn. Infatti ma nafx jekk tiftakrux darba minnhom kien l-erba' u ma ġejniex knisja u l-pastor talab għalija l-kongress talbet għalija fost ħafna aħwa oħra li tlabtu għalihom. Wiċċi beda jintafaħu jinżel. Kull jumejn wiċċi jiġi qisek qed tara monstru. Kont tal-mistħija. Illum il-ġurnata kif nara ritratti nitħaq. Imma kif niftakar fl-uġieħ illi kont qiegħda nħoss dak iż-żmien u kif ġieni wiċċi jaqbadni l-biki. Provajt nirreżisti l-mediċina, ħankun onesta provajt nirreżisti għall-mediċina, imma tant kemm kont miġuha battu mort tal-mediċina, mort għand it-tabiba u tatni l-mediċina. Tatni l-steroids u l-antibiotics, imma kif speċċajt il-kors kollu kors ta' 15, wiċċi reġa' beda jintafaħ. U bdejt niġi jisni monstru qasbis tarafni. U għalt li memx tagħmel, għalt li ħajkollok tiġi, għalt li ħantaqbek direttament f'wiċċek, għalt li ħalli tipo dik li qed jintafaħlek, għalt li jerġa' jinżel. Atleta, għat fisem Ġesu Kristu ta' Nazaret atlet, dik l-injection qed trid nevita ma rridix. U niftakar konna dina hawnhekk is-sibt għaliex nirringrazzja l-Alla darba qabdiet intafaħ li wiċċi waqt service, għax ibqija kien jintafaħ li matul il-ġimgħa meta ma kienx ikollna service kien ikolli ċans niġi hawnhekk. U niftakar konna din darba waqt service is-sibt u l-pastor għalna itfgħu idejkom fejn tridu taraw il-fejqan. U jintfajt idi fuq wiċċi u bdejt nitlob it-talba li l-pastor beda jitlob, ħassejtni qed nitloba b'awtorità f'isem Ġesu Kristu qed nindirizza il-marda stess. Illi bl-awtorità li ħassejt fit-talba dak il-ħin, ħassejt xi ħaġa jixxiftja. Ma fil-verità ma kontx naf tipo ir-riżultat tagħha u tkellimt ma' Mari, moħtna Mari, u Mari qalt li
itlob kontri għad il-bicċa ta' xogħol, għalt jitlob kontri għalt biex tiġi dissolved. U hekk għamil tiġi fil-mort id-dar komplejt nitlob biex din tiġi dissolved. Wara jumejn inqum b'xuftejja maqsuma, qisu ħireġ id-dem. U bdejt nibża, għattaw xaw, x'reġa' għandna. Inħoss fl-ispirtu tiegħi jgħidli dak huwa l-post minn fejn ħareġ dak li inti tlabt biex joħroġ minn ġafik. U hemmhekk fejn nirringrazzja l-Alla għadni sal-lum minn fejqa għalni kważi xahar. U f'isem Ġesu Kristu ta' Nazaret hekk ħanibqa' f'isem il-mulej. Amen. Grazzi Ġesu. Grazzi mulej. Ħana l-qabdaw it-tlet skritturi, Rumani 8:28. Ġagbu 4:7 u 1 Korintin 14:40. Fejn hawnhekk qegħdin naraw l-aħwa li s-sottomissjoni ġġib l-ubbidjenza. U l-ubbidjenza fi Kristu Ġesu, skużawni, hawnhekk qegħdin naraw fejn Alla tjuża kull stadju tal-ħajja tagħna għal ġid ta' dawk li jħobbuh. Kull stadju fil-ħajja tagħna il-mulej jużah għal ġid tagħna. F'Ġagbu 4:7 naraw li s-sottomissjoni ġġib l-ubbidjenza. U l-ubbidjenza fi Kristu Ġesu ittina l-awtorità fuq l-għadu. 1 Korintin 14:40 naraw li fis-sottomissjoni u l-ubbidjenza insibu l-ordni u fl-ordni insibu l-milja tal-ħajja tagħna. Grazzi mulej. Grazzi missier. L-aħwa, intom minn intom, għamiltu x'għamiltu, qegħdin fejn qegħdin fil-ħajja tagħkom. Duru lejn il-mulej, sibu lil-mulej, għatu ħajjitkom lil-mulej, ixxenqu għal-mulej u taraw kemm hu twajjeb il-mulej. Kien il-bniedem li jafda fih hekk tajt il-kelma. Emmina u intelaq fih huwa mill-ewwel pass ta' fidi u tara kif il-kobor tal-mulej jaħdem fik il-pedament li għandek illum il-ġurnata mxekkel, Alla ħajdawru f'pedament sod għax Alla huwa Alla li jifdi u Alla li jirrestawra. Jekk int tisma' dal-messaġġ l-ewwel darba u tixtieq tagħti ħajtek lil-mulej, jekk hawn xi ħadd li jixtieq jagħti ħajtu l-mulej, ma nafx jekk hawn xi ħadd tal-ewwel darba magħna llum. Le ma ħadd. Ejja ngħidu dit talba flimkien u verament għajda minn qalbek. Kulħadd jagħlaq għajneh. Grazzi missier tal-li inti Alla ħanin. Grazzi mulej tal-li battilna lil-libnek il-waħdieni Sidna Ġesu Kristu biex jieħu s-salib għalina mulej. Għax taf missier, illi maħniex kapaċi mulej insalvaw lilna nfusna missier, laqqas kapaċi mulej inżommu d-dott waħda tal-liġi missier. Imma bil-ħnina tiegħek mulej, tajtna dak li hu eżes għalik missier. Għax tħobna mulej. Nitolbok mulej missier qaddis, ħud il-qalb tiegħi mulej, ħuda fidejk missier, għaġina ent mulej, tini ħajja ġdida fik missier, dawwar l-ħajja tiegħi mulej kif trida ent missier, ħankun vessela fidejk mulej. Għaxin il-ħajja mhijiex ħajja tiegħi missier, imma rrid inti għalilek mulej, irrid ngħix għalik missier. Għaliex irid inkun id-dawl fuq din l-art mulej, irid ikun il-melħ li ma jaqtax missier. Irrid nara verament mulej, kemm intwajjeb u ħanin missier. Nirringrazzjak missier tal-li qatt ma qtajt qalbek minni mulej. U qatt ma ħtaqta qalbek minni missier. Aw jien mulej, għamel minni skont kemtek missier. Grazzi mulej, nirringrazzjak missier u f'isem Sidi Ġesu Kristu ta' Nazaret jien nitlob dan kollu. Amen. Jekk għadek kemat din it-talba, inti llum ġejt salvat mill-ġdid, tajt ħajtek lil-mulej, aqra l-kelma, intelaq fideħ u tara verament il-ħnina tal-mulej kemm kbira u għada taħdem sal-maxalla kien għadu u jibqa' għal dejjem. Jekk m'għandekx knisja fejn tingħaqad magħna, kull nar terba u sibt fis-7 ta' flaxija u kull nar ta' ħadd fl-10 ta' filgħodu. Narawkom. God bless you.